Ir-regolatur tal-Programm ta' ċittadinanza b'investiment ippubblika it-tieni rapport annwali tiegħu. Rapport li kien ippreżentat fil-Parlament mill-Ministru tal-Intern Carmelo Abela. Fid-daħla għar-rapport ir-regolatur Godwin Grima għamel numru ta' osservazzjonijiet. Fosthom li kważi l-persuni kollha li huma akkreditati bħala aġenti tal-Programm ta' ċittadinanza b'investiment huma tal-fehma li l-ismijiet ta' persuni li jiksbu din iċ-ċittadinanza m'għandhomx ikunu ippubblikati. Żied jgħid li fil-waqt li mhux qed jissuġġerixxi nuqqas ta' trasparenza, jemmen li jista' jkun hemm metodi oħra ta' kif l-ismijiet tal-persuni li jiksbu passaport Malti permezz tal-programm ikunu magħrufa. Intqal ukoll li Malta hija fost il-ftit pajjiżi li tippubblika l-ismijiet ta' dawk il-persuni li jiksbu ċittadinanza permezz naturalizzazzjoni jew reġistrazzjoni, dan bl-argument ta' interess pubbliku. Grima jargumenta li din il-prassi ilha aktar minn 40 sena u llum id-dinja nbidlet fejn ħafna saru aktar konxi tal-protezzjoni tad-dejta. Ir-regolatur qal li dan l-argument m'għandux jinkines taħt it-tapit mingħajr iżjed diskussjoni. Meta beda jitħaddem il-programm kien hemm dibattitu sħiħ dwar jekk għandhomx ikunu pubblikati l-ismijiet. Eventwalment il-Gvern ħajetriq li l-ismijiet ikunu pubblikati fil-Gazzetta tal-Gvern anke jekk seta' jitlef investituri potenzjali.